Is-Sunday Times l-aħħar ħarġa tagħha żvelat kif madwar 200 tabib jinsabu urtati għat-tmexxija tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM għal fatt li qed jiġu njorati anke wara li l-ġimgħa l-oħra talbu biex issir laqgħa urġenti. Xi ħaġa li komplet naffarhom u tellifhom il-fiduċja fit-tmexxija tal-Għaqda tat-Tobba taħt il-President Martin Balzan. One News jinsab informat it-tnejn filgħaxija fl-Isptar Mater Dei mistenni jittieħed vot ta' fiduċja fl-istess tmexxija ta' Balzan. Sorsi li tkellmu ma' Sunday Times qalu wkoll il-laqgħa ġenerali annwali tal-Assoċjazzjoni ilha ma ssir sentejn fih innifsu diġà fatt inkwetanti għax jixed biss arroganza awtoritarja. Huma ġew ikkwotati jgħidu ġustament li b'laqgħa ġenerali annwali tista' tiġi garantita trasparenza fost l-oħrajn. Martin Balzan kompla jżid il-melħ fuq il-ferita meta preċedentament kien qal li l-laqgħa ġenerali annwali minħabba li l-approvazzjonijiet tal-kontijiet finanzjarji li qed jiġu awditjati u approvati separatament bil-maqlub ta' dak li kien iseħħ qabel jiġifieri jiġu approvati fl-istess laqgħa. Madankollu s-sorsi tat-Times qalu li din hija biskuża u l-MAM mhix xi kumpanija tal-accounts waqt li tennew li l-assoċjazzjoni hi maħkuma minn ta' problemi aħar u jibżgħu li maż-żmien dawn se jkomplu jikbru. Irreferew għal stqarrija maħruġa mill-MAM il-ġimgħa l-oħra dwar speċi vot ta' fiduċja iżda tennew li meta seħħ dan il-votanti kienu biss 11 il-membru tal-Eżekuttiv. Il-MAM il-ġimgħa l-oħra ordnat direttivi li t-tobba li jaħdmu f'numru ta' ċentri tas-saħħa biex ma jagħtu l-ebda servizz nhar ta' tlieta u ġimgħa b'konsegwenzi fuq numru ta' pazjenti. Bil-Gvern jintroduċi servizz ta' kontinġenza bi sħubija ma' 3 sptarijiet privati għal dawk kollha mill-qutin.